Is-sena l-oħra saru aktar minn 21,000 test ta' sewqan li minnhom kien hemm aktar minn 8,800 student li għaddew. Bħalissa biex wieħed jitlaq għat-test tal-karozza jeħtieġ jistenna 4 xhur bil-ħin tas-stennija jinżel għal 3 xhur u nofs fil-każ tal-liċenzja ta' trakkijiet u xahrejn u nofs għall-liċenzja tal-muturi. F'intervista fuq il-programm Ras Imbras li xandar fuq TVM Plus, is-Senior Manager fi ħdan Transport Malta, Sabrina Busuttil, tkellmet dwar l-isforzi li għaddejjin fi ħdan l-awtorità biex tonqos din il-lista ta' stennija ewrien ifosthom bl-ingaġġ ta' eżaminaturi ġodda. Fil-preżent kien għandna 11 eżaminatur. Dax-xahar f'Ġunju ħajtlu 9 eżaminaturi ġodda. Jiġifieri aħna qegħdin nikkalkulaw illi once li lestu training li għandhom bejwet ieħor xarej training, fl-aħħar ta' wissu ħankunu kważi nistgħu nirdupjaw it-testijiet li qed isiru bħalissa. Intant min għada min jgħaddi mit-test tas sewqan jista' jikseb il-liċenzja provviżorja mill-Furjana stess. Hija spjegat li din l-inizjattiva se tnaqqas mill-bżonn li persuni jivvjaġġaw lejn l-uffiċini ta' Transport Malta u bekk tifranka 10,000 vjaġġ fis-sena. Fil-preżent, meta wieħed jgħaddi mit-test tas sewqan timur f'wieħed mill-uffiċini tagħna li jinsabu ġewwa ħallija jew raħal ġdid. Aħna ħassejna l-ħtieġa illi kemm jista' jkun dak li jkun nippruvaw innaqsu l-iskariġġ. Fl-istess ħin ovvjament innaqsu l-vjaġġi għax din il-bidla ħadd tfisser madwar 10,000 vjaġġ fis-sena. U ħassejna l-ħtieġa illi nibdew noffru dan is-servizz mill-uffiċċju tagħna li għandna ġewwa l-Flurjana bażikament. Spjegat li permezz ta' bidli toħra min jgħaddi minn test nhar ta' Sibt issa se jkun jista' jikseb il-liċenzja provviżorja fl-istess ġurnata filwaqt li se jiġi introdott servizz ieħor ġdid li jippermetti d-depożitu tal-applikazzjoni għal liċenzja provviżorja barra mill-ħinijiet tal-uffiċċju.